Ikomplu jiżdiedu l-każijiet ta' persuni li qed jażlu li jorqdu barra fit-triq għaliex m'għandhomx saqaf fuq rashom, dan hekk kif fil-Marsa feċċ każ ġdid. Ir-raġel intlema ħrieqed barra fit-triq kmieni filgħodu fiż-żona ta' triq Diċembru 13. Kien evidenti li r-raġel qatta l-lejl f'dan il-post għaliex kien motti b'basktijiet tal-plastik u kellu numru ta' fliexken tal-ilma ħdejh. Il-Pulizija tal-Assa tal-Ħamrun ġew infurmati bil-każ. Ftit tal-jemilu dan l-istazzjon irrapporta każ ieħor ta' raġel li derri qed taħt il-kartun fil-Pjetà. Il-każ intlemaħ biswit il-bandli tal-istess lokalità. Madwar ftit aktar minn ġimgħa ilu s-sit netnews.com.mt ukoll wera ritratt ta' persuna rieqda fis-subway ta' Triq Sant'Anna fil-Florjana. Tul l-aħħar ġimgħat ukoll dan l-istazzjon tkellem ma' xi persuni li wkoll qed jgħixu fil-faqar. Rajna storja ta' u iben li t-tnejn ibatu minn kundizzjonijiet partikolari ta' saħħa u ilhom sena jgħixu ġo garaxx fid-dlam mingħajr servizz tal-ilma u lanqas elettriku. Ħadna wkoll kummenti ta' mara li bħal ħafna oħrajn spiċċaw jgħixu f'garaxxijiet taħt l-art. Mara li rnexxielha taħrab minn taħt idejn żewġa biex ħallit warajha snin ta' abbuż u vjolenza domestika. Telqet b'ta' fuqha senduqa u minkejja li taħdem kemm tifla biex tkun tista' tgħix spiċċat tgħix f'garaxx ta' karozza taħt l-art. Fit-18 ta' Ġunju li għadda ukoll rajna storja ta' raġel li għalkemm jaħdem u jaqla l-paga xorta waħda ma jistax ilaħħaq mal-għoli tal-ħajja u għalhekk spiċċa jgħix fil-karozza tiegħu. Charles Gauci joqgħod f'parkeġġ fix-Xemxija fejn fix-xitwa jorqod fid-dajsa fil-waqt li fis-sajf fil-karozza tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur jitkellem dwar il-problema tal-kerjiet fosthom il-prezzijiet esaġerati tal-keri tal-appartamenti f'pajjiżna u s-sitwazzjoni tal-faqar li qed tolqot diversi familji.